Glenn Bedingfield qed jinsisti li huwa wassal il-messaġġ tiegħu fejn kellu jgħidu fiħdan il-gvern brabta mal-inċidenti li seħħ fil-Birgu fl-għodwa ta' lejlet l-ewwel tas-sena, inċident li potenzjalment seta' kellu konsegwenzi ferm għar riskju ta' disgrazzja li kemm il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru responsabbli Rodrick Galdes kienu ilhom konxi minnu għal xhur sħaħ. Fl-aħħar jiem, is-Sindku Laburista John Boxall żvela li huwa stess kien bagħat numru ta' emails indirizzati lil Galdes kif ukoll il-Prim Ministru Robert Abela dwar din il-binja illi hija taħt ir-responsabilità tal-Ministeru għall-Housing. Madankollu dawn it-twissijiet waqgħu fuq widnejn torox sal-punt li parti mill-faċċata ċedi tal-kollox bħalma jiġdu il-filmati li xandar Net News. Tul il-jum ta' tlieta, il-Ministru Galdes għalilna li din il-binja ila responsabilità tiegħu tal-inqas 4 snin u insista illi kull ma waqgħet kienet labra morta kaġun tal-maltemp. Dan fil-waqt illi d-deputat Laburista Glenn Bedingfield għalilna illi rridu nħarsu l-qoddim għaliex disgrazzi jisiru dejjem. Għalfejn il-gvern ma tax kas u ma tax widen is-Sindku Laburista John Boxall bl-emails illi kienet jibgħat kemm lill-Ministru u sisejt il-Prim Ministru. Qed nifhem li qed tgħidli dwar dak li ġara l-Birgu f'lejlet l-ewwel tas-sena jiena da parti tiegħi. Li nista' ngħid huwa hemmhekk parti mill-kostitwenza tiegħi, allura nżilt niltaqa' ma' residenti tkellimt magħhom. Tkellimt ukoll fil-forum tiegħi fejn kelli nitkellem fiħdan il-gvern u naħseb illi nħarsu nagħmlu l-qudiem u x-xogħol li għandu jsir irid isir bħalma jrid isir fuq affarijiet oħra. Dik seta' ġrat disgrazzja xi ħadd naqas, xi ħadd irid jerfa' responsabilità x'kieku kien hemm xi ħadd għaddej Alla ħares qatt kienu weġġażu. Ekku, disgrazzi jsiru dejjem. Fil-waqt li Galdes ma jidirx li jrid jerfa' responsabilità tal-fatt li injora l-kollox l-appelli tas-Sindku Laburista, Glenn Bedingfield ma jemmenx li sieħbu għandu jġor xi tip ta' responsabilità. Iżda jifhem lil Boxall illi qed jiġġieled għar-residenti. Taħseb li hija tenibbli l-pożizzjoni tal-Ministru fir-rwol ta' Ministru bħalissa li qed jokkupa. Jiġifieri qed li għax inkun hemm inċident għandu jirriżenja. Ma kien jaf. U l-Kunsill qal illi kienet jerfgħu responsabbli Alla ħares qatt ġrat disgrazzja. Ma dik hija kwestjoni li tinżob responsabbli nagħmel kulħadd jiġilet u nifhem anke lis-Sindku li jiġilet għar-residenti tiegħu. Naħseb illi mhux ukoll irid jirġilet għar-residenti għaċ-ċittadini wkoll. Mhux ovvja. Intant, diversi membri tal-Kabinet lanqas qed iħossu l-ħtieġa li jiddefendu lill-Ministru Rodrick Galdes wis inqas lir-residenti tal-Birgu. X'taħseb dwar il-fatt illi il-Gvern ipperikola ħajjet in-nies tal-Birgu? Għandek xi tgħid? Għandek kummenti dwar l-emails illi ħarġu brabta mal-emails illi bat is-Sindku tal-Birgu John Boxall lill-Ministru lill-Prim Ministru dwar il-periklu li kien hemm għan-nies tal-Birgu. Skużani, m'għandniex informat. Kif twieġeb dwar il-fatt li l-Gvern ipperikola ħajjet in-nies tal-Birgu? Bonġu. Kummenti? Francesco, sena tajba. Francesco Catania, Net News.